L-awtoritajiet ta' pajjiżna mhux qed jagħmlu biżżejjed biex verament ikunu protetti il-vittmi ta' vjolenza domestika. Dan qalet l-Malta Women's Lobby fi stqarrija ppubblikata s-Sibt kif propju l-jum tal-Ħadd ifisser it-tmiem ta' 16-il ġurnata ta' attiviżmu kontra l-vjolenza fuq in-nisa. Fl-istqarrija tagħhom huma stqarrew illi minkejja r-rakkomandazzjonijiet li jingħataw fl-inkjesta tal-qtil ta' Bernice Cilja u l-ħatra tat-tieni maġistrat fuq dawn il-każijiet, xorta waħda għad hemm il fuq minn 2200 każ ta' vjolenza domestika fil-qrati Maltin. U ma tennew ukoll li t-tieni maġistrat li jinħatar fuq dawn il-każijiet minn Settembru sa issa mhux qed jaħdem fuq il-każijiet ta' vjolenza domestika u għalhekk ikkonfermaw li l-Ministeru tal-Ġustizzja li jaqa' taħt il-Ministru Jonathan Attard qatt ma kellu l-intenzjoni serja li jnaqqas id-dowmin biex jinstemaw il-każi ta' vjolenza domestika. Il-Malta Women's Lobby kritikat lill-awtoritajiet fejn qalet illi jekk l-implementazzjonijiet tal-policies ma jsirx kif suppost inutli jsiru kampanji mimlijin kliem fieraħ. Dan hekk kif komplittejt illi f'pajjiżi normali meta l-Gvern joħroġ bi strateġija importanti l-ewwel jiġi ppreżentat budget biex l-istrateġija tiġi implementata u li l-kliem fieraħ ma jfisser xejn jekk ma jsir xejn b'mod tennibbli. Intant fl-istqarrija tagħhom tkellmu wkoll fuq kif issa in-nies imxebbejn b'konferenzi stampi bi kliem fieraħ u li ma għandhom l-ebda impatt fuq dawk il-vittmi li għandhom bżonn lajnuna. Fid-dawl ta' dan kollu marrow id-diżappunt tagħhom lejn il-prijoritajiet tal-Gvern ta' Roberta Bela, prijoritajiet li ma jinkludux il-vjolenza kontra n-nisa u l-vjolenza domestika.